Aħna nofru d-direzzjoni u tmexxija imma flimkien biss nistgħu nieħdu l-pajjiż il qudiem. Sar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt diskussjoni politika fil-Belt Valletta bit-tema Robert Abela għal pin-nies. Hekk kif kienet iwieġeb għall-interventi mill-pubbliku preżenti għal din id-diskussjoni politika, il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza kif quddiem l-isfidi li jeżistu u li jistgħu jiżviluppaw minn żmien għal żmien, il-poplu se jibqa' jsib il-Gvern spalla ma spalla miegħu. Hawn il-Prim Ministru rimarka d-differenza fir-reazzjoni ta' Gvern Nazzjonalista għal sfidi ekonomiċi fejn qal li f'dak iż-żmien il-pis waqaf fuq in-negozji u l-konsumaturi. Minflok Robert Abela stqar li bil-fatti u mhux bil-kliem il-Gvern refa' l-pisu kemm fil-pandemija u anke issa kawża tal-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna. Dik ma tgħidix bil-kelma dak il-prinċipju li tkun spalla man-nies tgħidu fil-mument tal-prova wejdu li qatt seta' jkollna momenti ta' prova iktar diffiċli minn dawk li kellna f'Marzu tal-2020 u frar tal-2022. Qatt seta' jkollna momenti kbar ta' prova. Fil-fatt fl-ewwel intervent li kellu il-Prim Ministru ġie mistoqsi dwar iż-żidiet fil-prezzijiet ta' ċertu prodotti u afakkar kif l-isfidi internazzjonali li waslu għal dawn iż-żidiet huma sinifikanti. Iżda bi spiritu soċjalist il-Gvern daħal bl-interventi tiegħu sabiex ikun ta' spalla l-Maltin u l-Awċin f'kull faxxa tas-soċjetà. Fost l-oħrajn semma l-għajnuna tal-Gvern bis-sussidji fil-prezzijiet tal-enerġija, fuels u ċereali u anke l-mekkaniżmu ġdid tal-kola li ma' mekkaniżmu jqis lil dawk l-iktar vulnerabbli u li gawdew minnu aktar minn 40,000 persuna. Il-Prim Ministru nnota wkoll li minkejja dawn l-għajnuniet hawn realtajiet ta' negozji li xorta waħda jollu l-prezzijiet u għalhekk appella lin-negozji sabiex jaħdmu b'mod sostenibbli filwaqt li jħarsu l-kompetittività u jibżgħu għall-konsumaturi tagħhom. Intant il-Prim Ministru sqar li huwa jħares il-qudiem għal sena oħra ta' ħidma fejn il-Gvern se jkun qed jara li jimplementa l-manifest elettorali tiegħu kif ukoll il-budget imħabbar għal din is-sena. Hawn Dr. Abela għamel aċċenna żidiet fil-pensjonijiet li diġà rċevew il-pensjonanti fil-bidu tas-sena. U għalhekk illi tlaqna f'din is-sena fejn kif għattajjeb inti ġew esperjenzajna il-pensjonanti tagħna żieda mill-ġdid titjib fil-pensjonijiet li minnhom ibbenefikaw aktar minn 95,000 pensjonant, żieda fil-pensjoni tal-irtirar, titjib fil-pensjoni tar-romol, titjib fil-pensjonijiet oħrajn ukoll. Dik kienet wieda illi nidejna fil-manifest elettorali u kienet wieda illi kburi illi implementajniha. B'reazzjoni għall-interventi oħra mill-pubbliku preżenti, il-Prim Ministru saħaq dwar id-diversi għajnuniet oħra li tħabbru fil-budget, fosthom iż-żieda fiċ-Children's Allowance u l-għotja ta' 10,000 euro maqsuma fuq 10 snin għal dawk li xtraw djarhom bejn Jannar tal-2022 u Diċembru li ġej. Dr. Abela semma wkoll il-ħidma sfiqa tal-Gvern mal-persuni li jinsabu f'kirijiet ta' qabel l-1995 u rrimarka kif differenza minn amministrazzjonijiet preċedenti li xjeħtu din il-problema taħt it-tapit, Gvern Laburista indirizza din ir-realtà wkoll. Meta feġġet dil-problema li jista' jkun li pajjiżna kienu se jgħidulna biex innaqsu l-konsum tad-dawl. Morna ħdimna kif kellna naħdmu mal-Kummissjoni Ewropea u ġibna deroga minn din limitazzjoni tal-enerġija. U hekk dak ifisser li n-negozji tagħna jistgħu jibqgħu mixjin bis-saħħa l quddiem. U bil-fatt li semmejna l-prezzijiet tal-enerġija stabbli jfisser li n-negozji tagħna baqgħu kompetittivi. Rigward il-ħidma tal-Gvern f'Għawdex, il-Prim Ministru saħaq li Għawdex kienet għada u se tibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern. Sostna li xhieda ta' dan kien l-impenn tal-Gvern lejn il-konnettività bejn il-gżejjer, fosthom l-introduzzjoni tar-raba vapur tal-GoZo Channel, it-tieni fiber optic cable u s-servizz tal-Fast Ferry li se jkun qed jissaħħaħ fi żmien li ġej. Dan flimkien ma' investiment miljunarju fuq sma oħra differenti fosthom il-produzzjoni tal-ilma, l-edukazzjoni u l-ambjent. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-poplu se jsib bibien miftuħa ma' dan il-Gvern kemm għan-nies u anke għan-negozji hekk kif hija permezz ta' ħidma bħal din li pajjiżna jista' jkompli jiġġenera l-ġid. Ekonomija b'saħħitha tfisser li jkunu xi jkunu ċirkostanzi nibqgħu wara n-nies u ngħinuhom b'saħħa kbira għaliex għandna fiduċja fil-familji tagħna, għandna fiduċja fiż-żgħażagħ tagħna, għandna fiduċja fin-negozji tagħna, fuq kollox għandna fiduċja f'pajjiżna.